Biskema ta' 800,000 euro fuq medda ta' sentejn il-5 reġjuni tal-kunsilli lokali f'pajjiżna jistgħu jimpjegaw magħhom 6 uffiċjali sabiex iservu ta' spalla teknika u professjonali għall-kunsilli lokali fid-diversi proġetti li jwettqu u s-servizzi li joffru għar-residenti tagħhom. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Gvern Lokali José Herrera fejn fiha ġie spjegat kif dawn l-uffiċjali ser ikunu ffukati fl-oqsma kruċjali tal-ambjent, l-immaniġġjar tal-iskart, il-kultura, l-aspett soċjali, it-teknoloġija u anke l-ġid tar-residenti. Il-Ministru Herrera spjega l-importanza li tingħata l-għajnuna lil kull kunsill lokali f'pajjiżna sabiex jaħdmu favur kwalità ta' ħajja aħjar għar-residenti. Biex jiffunzjonaw il-kunsilli lokali għandhom bżonn sosten prattiku u għandhom ukoll bżonn sosten ekonomiku. Aħna nemmnu wkoll li r-reġjuni għandhom rwol aktar importanti x'jilagħbu. Kif qed ngħinuhom? L-ewwel nett l-ammont ta' flus li ninjettaw direttament lill-kunsilli reġa' żdied din is-sena. Flus li jiena tajt jien biex nkrea skemi żdied u qed nagħmlu aktar outreach biex nteppjaw fondi fiħdan l-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Herrera fil-preżenza tal-Presidenti tal-Reġjuni Lokali għal il-Gvern jemmen fit-tisħiħ tal-gvernijiet lokali u għalhekk fir-jiem li ġejjin se jkun qed iħabbar aktar skemi favur il-kunsilli lokali u r-residenti tagħhom. Id-Direttur Ġenerali għall-Kunsilli Lokali Natalino Ottart saħaq kif investiment bħal dan ser jara aktar proġetti innovattivi li jitwettqu fil-qalba tal-lokalitajiet madwar Malta u Għawdex.